Celebrity Night. Midjupli l-kom minn? Nilqawkom għat-tielet program mis-sensiela Celebrity Night. Nittama li kellkom ġimgħa mill-aqwa u li tmiem il-ġimgħa beda fuq nota pożittiva wkoll. Minn hawnhekk fi hawnha ta' min nirringrazzjawhom minn issa illi reġgħu għal darba oħra għamlu dan il-programm bħala l-programm favorit tagħhom għas-sibt filgħaxija Celebrity Night. Insellimlek dejjew u ngħaqad miegħek biex nirringrazzja lilkom it-telespettaturi talli qed tgħinuna mexxu l-kelma li Celebrity Night reġgħa lura bħala l-programm tas-sibt filgħaxija din id-darba fuq TVM2. U lejla ninsabu taħt id-direzzjoni ta' Sean Healy minn Evolution Media u minn hawnhekk nirringrazzjaw lit-tim kollu ta' Evolution Media u jiena nfakkarkom biex taqdu dik ir-remote control bħal mattilkom fil-ġimgħat li għaddew u twarbuha meħdejkom għaliex żgur m'għandkomx bżonna f'din is-sija u nofs li ġejjin flimkien. Ekku dejjo, għandna programm mimli daqs bajda. Se nitkellmu dwar id-dera u dwar personalitajiet magħrufa u kif jistgħu jużaw il-popolarità tagħhom biex jagħmlu l-ġid. U iva, sen seks kuftit ukoll din id-darba dwar membru mill-familja rjal Ingliża. U għandna wkoll daqsxejn aħbar kurjuża dwar l-istess familja rjal Ingliża. U kif ninsabu ftit sigħat biss il-bot minn Halloween fil-programm tal-lum se niskopru il-Maltin minn xiex jibżgħu. Ekku, il-Maltin ta' Facebook. Min xiex jibżgħu l-aktar. Intom mid-dar tistgħu tibdew tilagħbu din il-logħba magħna billi tippruvaw taqtgħu liema huma l-aktar ħames biżgħat illi jdejqu lill-Maltin tal-Facebook. Nistednukom tibqgħu magħna għax għandna filmat ferm interessanti propju dwar Halloween li se niddiskutuh mal-mistiedna tagħna li għandna magħna llum. U wasal il-mument issa li nistiednu fosna nilqgħu fosna lill-personalitajiet mistiedna għall-programm tal-lum. Għalhekk sinjuri, nilqgħu magħna lil Franklin Callejja, kantant magħruf sew għall-kanzunetti mill-isbaħ illi jtina sena wara l-oħra fil-Festival tal-Malta Eurovision. Iżda illi ddeċida li fl-edizzjoni li jmiss. Ha, ma jħorx sem. Niskopru aktar fil-programm tal-lum. Jiena qatt magħna wkoll il-kantant Melkin Pisani li dan l-aħħar għadu kemm iċċelebra l-10 snin minn meta beda l-karriera mużikali tiegħu. Dan l-avveniment kompla jiċċelebraħ bit-tnetija ta' video mużikali ġdid li se naraw ukoll waqt il-programm tal-lum. Sinjuri Melkin Pisani. Franklin, Melkin, grazzi ħafna li qajtu l-istedina tagħna. Normalment issib filgħaxija kif qattaw, Franklin. Jew id-dar. Nċi pizza nara xi film, relax, jew kellha noħroġ, xi drink, nitaqa' ma' sħabi. Is-sib tu. Jien nara Celebrity Night. Dik ir-risposta li konna tistenna. U Melke minn ħatija. Jiena sibtiet inħobb noħroġ nara hekk. Dik il-lejl tiegħi sun improvoka min se jkun mhux imkieni kollek x'imkien. Ma jek relax ħafna, profan uħad easy, meta ma jkolli xej, sintendi. Tajjeb, fil-fatt aħna dik hija l-idea wara dan il-programm, mhux vorim fihom, kif dejjem ngħidulhom, issa għandna l-seba' snin nagħmlu dan il-programm minn stazzjon għal ieħor ikolna ngħidwa, imma Celebrity Night baqa' bit-timbru tas-sif filgħaxija, aħna nisidnukom biex illum titilqu kollox minn idejkom toqgħu hemmhekk tassistu għal dan il-programm u teħdu kost tiskopru aktar naqra kurzitajiet dwar Franklin, dwar Melkim u għandna wkoll mistiedna oħra aktar il-qudiem. Mistiedna interessanti fejn il-mistiedna ta' fjawna. Nibdew immedjatament. Ħannexxi l-ewwel kurzita kbira illi għandi. Franklin, inti sena wara u l-oħra dejjem ikollok dawn il-belet sbieħ, dawn il-kanzunetti mill-isbaħ, illi iġġorr il-passjoni minn fuq il-palka għat-telespettaturi id-dar. Għandna min ukoll jagħżel il-kanzunetti tiegħek biex jisfnu, pereżempju l-ewwel żifna tagħhom fit-tieġ, żgur taf bihom daw, imma iddeċiedi dis-sena ma jidħolx. Għasena d-dihla ċuħi, l-2018. L-ewwel net, il-Malta Eurovision iġib li memorji sbieħ u minn sena għal sena
dejjem raħi improvja jiena minn sena għal sena. Jiena bħala kantant ukoll ġbart l-esperjenza kollha li kelli bżonn ukoll u li għad għandi bżonn bis-saħħa tal-Malta Eurovision ukoll. U naturalment dis-sena qed għandi bżonn nieħu break u nikkonċentra għax tant kemm kelli affarijiet going on dis-sena. Sfortunatament ma tantx kienet dik is-sena il-favorita tiegħi kelli naqaffarijiet mhux ħażin. U qed dis-sena ħad tkun is-sena tiegħi fejn nieħu dak il-break, nieħu pawża. U dis-sena ma napplikax għal Malta Eurovision, sfortunatament, li x'anke ngħidha nħossa għax nixtieq li qatt hemm fimt imma ċirkostanzi sfortunatament. Matul iż-żminijiet rajna ħafna kantanti li jagħmluha din li ħadu pawża imbagħad ikolli ngħid wara jiġu iktar qawwijin milli kienu qabel. Is-sitt sena. Iktar ċerta forza mbagħad. Naħseb dik li qed jittieħed. Kultant naqra pawża kont rida naqra. Issa kif ukoll naqra ċans nibda naħdem minn issa. Kemm inti 10 snin fix-xena mużikali. Laqas itnem, mejn jiena. Jiena nafek tibda. Ekko. Xi fissru għalik dawn l-10 snin li għaddew. Determinazzjoni, fil-verità, 10 snin ta' determinazzjoni ħafna xogħol. U ovvjament. Tittifoka ħafna ġifieri, tittifoka u taċċetta ċertu kritika kostruttiva biex inti tkompli taħdem u tikber fix-xena tiegħek. Nemmen li minn meta bdejt issa, ovvjament kien hemm ukoll qabża anke fil-ġeneri li nkanta jiena u kemm fil-video mużikali li noħroġ ta' kull sena kważi. Jiġifieri hemm qabża. Wieħed mill-aktar li huwa hekk dejjem għaddejja, dej produttiv. Dejjem stili differenti. Fil-fatt illum iktar tard ħan nisimgħu l-aħħar waħda ġveru. Ekko, iktar tard. Franklin, inti kemm darba ġejt fil-programm tagħna, poż il-mistoqsijiet kollha issa. Dejjem nagħmlu l-istess mistoqsijiet. Xorta tkun eċċitata li jgħu. Ħanem xu differenti magħkom imma għax anke Melkim ta' di mhix l-ewwel darba magħna. Illum ħanem xu bir-ritratti tagħkom. Għażilna wħud mir-ritratti tagħkom u ħanqogħdu niddiskutu xi jfissru dawn fuq uħud minnhom anke tellajnihom fuq il-paġna tagħna ta' Facebook Celebrity Night matul ix-xhur tas-sejf. Eħ nibdew bl-ewwel ritratt għal Franklin. Ekku dan ir-ritratt li ma' memorja jġiblek Franklin. Malta Eurovision. Il-Malta Eurovision. Għażli kienet il-foto sut. Ta' Malta Eurovision ta' sena l-oħra. Ekku, liema kanzunetta? Follow me. Follow me. X'i tfisser għalik follow me? Femni, kull kanzunetta fija storja tagħha. Ma follow me il-baby tiegħi l-aħħar kanzunetta. Ekku. Kellek is-sem anke ta' Evan Grek tal-Winter Moods Minute. Eżattament, għamilna tliet tim, naħdmu iktar minn tliet tim. Still here kienet għamilna tliet tim ma ħriġniex. Ma għamilna ġifieri biċċa xogħol fl-opinjoni tiegħi. Ritratt totalment differenti mis-soltu kien dan. U ħanaġu naraw daqsxej ritratt. Ekku, dan ir-ritratt. Dan ir-ritratt iktar milli naraw biz za Franklin il-komment li għaddejt minn. Da kellu komment marbut miegħu. Il-komment kien għal dawk kollha li xebgħu jajruni li jiena anoreksik, jiena f'saħħti u jiena qiegħed nieħu ħsieb. Anka is-saħħa tiegħi. Kif qed ngħidlek ġifieri is-sena kelli ħafna affarijiet going on u din waħda minnhom ġifieri. Jiena to be honest kont inni ngħid li nara persuna żgħira u nixtieq nibda ġim u nixtieq nagħmel hekk u nixtieq nagħmel hekk. Imma mbagħad tiġi jisek f'punt fejn tgħid imma jiena jekk ħa nagħmel hekk. Ħa nagħmel hekk għax qed nisma' milli qed jgħidu lin-nies imma x'qed jgħidu lin-nies li għandi bżonn hekk jew għax verament jien inħoss illi għandi nagħmel hekk. Allora illum ifhimni m'iniex ma inħossni li kbirt okej, imma still m'għandix xi bodi fim ta' barra minnha u ġast inħossni komdu fil-ġisem tiegħi u ħassejt li kelli ntela dik il-post. Hemm barra jista' jkun li hemm żgħażagħ daqshekk jew ftit iżgħar minnek li wkoll għaddejjem minnha di forsi jaraw isħabhom għandhom il-figura l-istatura tagħhom iktar mibnija minn tagħhom u kultant jgħadulhom daw ċertu kummenti. X'tgħidilhom il-dan żgħażagħ? Ifhimni importanti li inti tkun komdu, tkun dak li inti dik hija l-iktar ħaġa importanti u ma tagħmilx dak illi jaraw in-nies jaħsbu li għandek tagħmel. Pereżempju jiena ħanċi pereżempju ieħor huwa kompletament differenti. Il-Maltin l-iktar darba l-iktar ħaġa li dejjem smajt u l-ismu komplejt nisma matul iż-żmien, Franklin kif qatt ma sabmit jgħid tempo song għal Malta Eurovision.
ġifri, mux qed ngħid li jiena ma nismax mill-Maltin, ġifri għax jiena nirringrazzja l-Alla kieku ma kellix dak is-support kollu minnaħa tal-Maltin, jiena m'inhiex dak li jiena llum. U dak li għad irrid insir. Ġifieri hemm li inti dejjem għandek tagħmel dak li taħseb li huwa tajjeb għalik u jiena waħda mir-raġunijiet ħanejda wkoll l-ewwel darba naħseb li qatt ma sabmitejt kanzunetti għabtempo għall-Malta Eurovision għar-raġuni li naħseb li l-forte tiegħi ma joħroġ biżejjed. Min kelli għandek video klip li ħanaraw iktar kif. Eżattament. Imma dik hija xi ħaġa li mhix kompetittiva mbagħad. Ir-riċat li jmiss, ħana rawda xi ritratt li jmiss. Din hija tiegħek. Għax qed ngħidlek issa bdejt dawk huma kollha affarijiet li dejjem xtaqtna minnhom imma dejjem żammejt lura. Dis sena kienet sena ta' kambjamenti għalik. Enormi. Għalhekk ħadd il-pawża naħseb jien biex dawk l-affarijiet li dejjem kienu f'moħħok li tagħmel. Ekku, għaliex għażilt il-warda? Alla ħares ngħidlek kif sibta. Vera. U taf kif iddeġdejt minlum għal-għada. Minlum għal-għada, bis-serjetà, minlum għal-għada. Iktar ritratti ħa naraw, għax għandna ħafna iktar ritratti. L-X Factor. Din kien xi fuq fhom kulħadd. Franklin tiela l-X Factor fil-fatt. Ma tlajċ, ma tlajċ. Għax il-problema kienet on the same day kelli wedding u bej bdejt xogħol ġdid, allura ma stajċ jisni. Taf kif? Ma m'għax sena kellek vera. Iktar iktar. Ħafna kambjamenti. Ekku, iktar iktar ritratti id-dar. Id-dar ġdida. Importanti. Ejdinna xi tfisser id-dar ġdida għalik. Jiena bħala persuna kif qed ilkom ma kellix daqshekk sena tajba, allura rrid nagħmel xi ħaġa pożittiva, rrid xi ħaġa li u jiena nħobb ħafna d-dar, sfortunatament dis-sena wkoll mamma u papa separaw, allura kellhom both ways ħadu both ways differenti. Imma mettela asma tela hija morru f'dar differenti, qed tela nibdlu l-ambjent. Naturalment id-dadi xorta jiġi ġifieri, l-affarijiet baqgħu kollox l-istess basically. U għad tela nagħmlu ambjent ġew vera differenti, nar maħħa kif irrid jiena. Allura issa kienet xi ħaġa li vera kont looking forward għaliha. U li żammet li kompli żammet pożittiv. Steve sabih, dejjem ngħidlek jiena bil-mod kif tilbes issa qed naraw ħanka fid-dar tiegħek. Ngħid kemm għandu għajn. Grazzi. Li ħanamlu stess ħaġa ma' mejtu. Duru naqra fuq il-ritratti. Fidej fjouna. Fidej fjouna. Melkim, dak il-ritratt, dik il-qmis. Kemm sabiħa, ħafna. Vero, u kien spontanju fil-verità, dak kien eżatt qabel l-intervista, x'għamilt intervista uffiċjali fejn ġejt intervistat minn ġurnalista dwar l-10 snin kollha. Jiġifieri dak kien ritratt spontanju, kien hemm il-fotografer on location qed tilħut li wieħed hekk ta' malajr ma spiċċa vera tajjeb u pubblikajt. Kultant ritratti li joħorġu ma' dak tip ta' ritratti, naraw ritratt ieħor. All right. Dan wieħed mir-ritratti uffiċjali għall-kanzunetta tal-ħirx is-sena li għeddit Blisem Emperor fejn kellha dik l-elementi Ċiniżi u naqra etniċi. Ritratt ieħor. All right, hawnhekk iċ-ċelebrazzjoni tal-10 snin. Dak ir-ritratt donnu familjari m'għandek. Ekku inti kont hemmhekk, dejjo nsejt fejn kien hemm, dejjo kemm insidhom ukoll. Dejjo wejdre kienu mistiedu. Kienu sifri Barcellona. Imma fjuna kienet hemmhekk, eżatt, hemmhekk kien il-lejl uffiċjali fejn Naħseb kienet il-qofol. Il-qofol ta' dawla xahar snin, eżatt. Id-dispjaċini ħafna li ma kontx hemm fil-fatt, Melkim ta'. Anke, nixtaqtek ħafna tkun hemmhekk. Hemmhekk kien nanna tiegħi, il-persuna li bdietni fil-verament fil-karriera tal-kant, ġifieri meta kelli 10, 11-il sena, ġifieri bis-saħħa tagħha bdejt. Dan kollu, nanna Iris mill-belt, nsemmilha minn hawnhekk in-nanna. Ħin żana espressjoni Maltija ta' għandu nanna faqa. Ħafna. Grazzi. Anke l-karattru tagħha, anke. 82 hemm nanna. U l-mamma mux il-ħemmi. Nanna, xie se manna? Nanna Iris. Nanna Iris, għed n-segwu, kobli segwina. Grazie ħafna. Kunet tarakom zgur. U l-mamma. Sistawne, propja modella. Dan rita tal-qalba ħafna ma l-mamma fil-fat. Għawnek waqt kena tiċ tal-familja fil-fat. Emmek. Tajja. Mamma Monika. Anka dak il-ġlek, jesa biħem, dak il-dizajn li għandu. Dejjem, intertajna għanna zewċ mistennin il-lum li dejjem li kummenta għom jina t-nejnintom. Eza, dak il-dizajner, dak il-ġlek ġibtu mbara ma' Malta fil-fat, vera l-qalbi. Kem ta' tuwa importanza d-dera ta' għom, metna rakom għanka l-lum? Jina li importanti ħafna, ġifiri, importanti dejjem, jina palma dejjem najt, għax ħafna njese saqsuni fuq il-ħwej, jitlu Facebook għal-pariri u minn fej xtrajċertu ħwej, għu għal ija. Ġifiri, dan huwa fatt. Però jien dejjem ngħid l-importanti dak li jixraqlek, jiġifieri dak li ma jixraqlekx warbu, bekk inti tidher tajjeb b'dak li jixraqlek. Jiġifieri mhux għax rajt il-Franklin ġlek jew li rajt nibdil qmis, probabbilità li lek ħadd ixraqlek, fimt? Jiġifieri
انت امبورتانت تلبس داك اللي يشعلك هو امبورتانت و داك اللي يعملك انت فهمت ازات و انت من تيك الباريري فرانكلين يا وحدك ينا وحدي دائما هوب نسكوبري و ميكس اند ماتش فهمت دائما قبل انسى انفتك فت نتكلم اوف المدى ملا يات نحسبها سخاب مختي هنفتو هنوت ايه صح طيب قدين اتنهدمونا ارهانا ونا اش هنعملو ويك I'm very looking forward. Ahna nijju għal-ftuħu fiċċa. Kambjament min ħaġa l-ohra. Mal-moda verament nħobba jena. Nixtieq li nsemmu l-Denelta u koll. Best friend tija, jeda wara l-Quinti. Waħda mil-bsaten tija, kekku, wara jena. Id-del tija jena jidela jena. U xit fissera lik, let you go? Let you go jaxħġa kompletament differenti. Ridna namlu xa ħaġa li n-nis jarawni kompletament differenti. U naħseb let you go jaxtil ħafna ktar differenti mill-li nkanta s-soltu. Tixtiqu taraw il-Franklin differenti, mela ibqgħu magħna. Din hija il-kanzunetta tiegħu let you go. Never can let you go, never can let you go, I never can let you go. Never can let you go, never can let you go, I never can let you go. Give me your love, I need a touch. You're my form of ecstasy. Go high above, though times get tough. I still need you next to me. Cause you got exactly what I need. You are the air I need to breathe. Got me running more, that's why I'll never leave. Yeah, you make me feel complete. You keep me hanging on my seat. You were clearly made perfectly for me. Never can let you go. Never can let you go. I never can let you go. Never can let you go. Never can let you go. I never can let you go. Yeah, you make me feel complete. You keep me hanging on my seat. You were clearly made perfectly for me. Never can let you go. Never can let you go. I never can let you go. Never can let you go. Never can let you go. I never can let you go.
nara minn dik il-pawza ta' riklami u se ndur mill-ewwel lejk Melkin. Il-video mużikali Glow, xi fisser għalik? Ftit kliem Glow bażikament qed twassal messaġġ pożittiv biex dak li jkun ħadd m'għandu jaqta' qalbu u jekk ikun jgħid anke tjerek jipprova kemm jista' jkun jgħid l-isforzi jew biex jitla' fil-wiċċ. Messaġġ ferm sabiħ. U la tfisser tant għalik nafu li l-video mużikali li jagħlaq l-għaxar snin tiegħek. Fil-karriera mużikali tiegħek ta' min inħalli lilek biex tintroduċi dan il-video. Ringrazzjakom. Eżist telespettaturi din hija l-kanzunetta tiegħi l-ġdida Glow. Lift your head from underwater, feel the heat of in your skin. Turn your stone cold heart to fire. This is where it all begins. Feel the light healing your soul. Cause now it's time to glow. Cause now it's time to grow. Shine your light right to the world. Oh, dik il-pawza qasira ta' riklami nilqgħukom lura fil-programm tagħna Celebrity Night ninsabu fuq l-istazzjon nazzjonali TVM2 u dan huwa l-programm tas-sif filgħaxija flimkien miegħi dejjek huma Fiona Maria Bella għall-programm tal-mistidni speċjali. U issa ħanħalli f'idej Fiona għaliex bħal kull ġimgħa qed iġġibilna mistiedna mid-dinja tal-moda biex niskopru aħjar x'inhu għaddej fil-moda iżda wkoll huma x'inhuma jagħmlu fil-karriera tagħhom. Ekku, staġun ġdejt iġib mjaw stili ġodda, mux biss fil-ħwejjeċ, zraben u aċċessorji, imma anke fil-moda tax-xar u fil-irtok. U illum se nitkellmu propju dwar l-irtok, dwar il-make-up.
fuq stili ġodda li ġej immoda fl-istaġun li ġej tax-xitwa. U ovvjament biex nitkellmu fuq l-irtok ma stajniex ma jkollniex magħna esperta dwar l-irtok u l-kura tal-ġilda. Barra li tieħu ħsieb żewġ ħwienet ta' sbuħija tmexxi wkoll l-akkademja fejn twassal l-istudenti għal diploma internazzjonali fi sbuħija. Hija wkoll eżaminatriċi ġo skejjel u akkademji oħra madwar pajjiżna. Sinjuri ta' rispettaturi nilqgħu magħna lil Graziella Gerada. Thank you, Fiona. Il-fatt kon tal-zaqsik li ma oġġett tal-makeup li ma t-tumux minna. Ija minna xo għamela jxedow kull-jum li fal-fuq televizjon u ek. Xaħġa ġohra fuqek, Graziella. Barra l-irtok, inti naf li għandek għal-qalbek ħafna l-eżerċizzju. Iva. Xie tgħidilna dwar dan, naf ukoll daqsxejn tektik fuqek, illi inti anke meta ssifer. Jiena meta nsifer nikol u nikol u nikol. Inti tmur issib post fejn tagħmel eżerċizzju kuljum, tmur il-ġim kuljum. Iva, kemm importanti għalik. Għaliex importanti għalik? Bażikament huwa l-break tiegħi fejn naqta' totalment jiġu hawn jgħidlek forsi era sija television jew hekk jien m'iniex daqshekk jiġifieri noqgħod jien naf nara television hekk. Jiġifieri dik issija li mur il-ġim totalment li moħħi jaqaf kompletament u qed ngħid qed nagħmel xi ħaġa għalija. Mhux qed ngħidlek li ġil ma jkollix appetita, jiġifieri jkun hemm momenti ngħid uff m'għandix appetit imur. Imma wara kemm nasal nibda u wara pjuttost nispiċċi ktar enerġija. Ħanseks kun naqa' fuq wkoll għax il-ġim sabiha li mħabba wkoll grazzi. Ifhem bażikament qed ikollok xi ħadd jissapportja għax jiġifieri biex issifer treasure hunt biex insibu l-ġim staf kif uġieri tittim xi ġej jgħidulek iwa għaf x'imkien viċina u ġim. Spiċċajna biex sibna ġim konna nista' riċenti Spanja għamilna sija mixi. Ġi bażikament għajjejna qabel wasalna l-ġim. Tkun għamilt. Minn hawnhekk il-boyfriend tiegħi Kate, jiġifieri nsellimlu xi support ifhem il-hobby tiegħu wkoll, jiġifieri kemm bħal eżerċizzju u li kell importanti jiġifieri mhux li tagħmel it-training biss jiġifieri xtieq ukoll. Ħuk ukoll qiegħed f'din il-lejla. Bażikament jiena li jiggwidani jiġifieri il-coach tiegħi jiġifieri fejn jidħol ikel. Exercise, jiġifieri, ma neħlisha minn imkien, jiġifieri jew ma tiegħu ħadejja. Ekku, qabel nibdew nitkellmu fuq l-irtok, ħantek tkun ftit. U se naraw l-ewwel ritratt li għandu. Eżatt. Dik hija Tiffany Trump, hija tifla żgħira ta' Donald Trump. U dal-aħħar qalet daqsxejn kritika negattiva għaliex tellet ritratt dan li qed naraw titħaq u qajmet kontroversja fuq il-medja soċjali, kontroversja sħiħa. Għaliex ir-ritratt tela ftit jinbiss wara l-Urugan Marija li laqat il-Puerto Rico ħalla ħerba sħiħa. In-nies bdew jgħidula inti tella ritratt waqt in-nies qed imutu bil-ġuħu bil-aġġ għax ma tmurx tagħmel xi ħaġa. Mid-dera qabdu magħha wkoll għaliex Donald Trump ma tantx kien ħelu mas-sindku ta' Puerto Rico meta din talbet lajnuna minn għandu bħala l-President tal-Amerika. U hekk ngħaddu malaj-malaj għar-ritratt li jmiss jekk Tiffany Trump qalet il-kritika mhux l-istess għamel Ricky Martin għaliex Ricky Martin għamel bil-kontra tal-li għamlet hi. Fit-22 ta' Settembru għamel filmat illi fih appella lill-fans tiegħu biex jgħinu kif jistgħu lill-poplu ta' Puerto Rico. Fil-fatt qal li jekk kulħadd jagħti inqas dollaru wieħed flimkien jagħmlu differenza kbira. Ekku, ekku. U hu jidhir li minn Puerto Rico Ricky Martin. Eżatt, fil-fatt għalhekk itkellem. Però xorta jiena għalija billi tellet ritratt. Billi tellet ritratt titħaq din għadha tfajla għadha żagħżugħa. Alla ħares ma titħaqx hu. Fatt li hija tifla ta' politikant. Eżatt. Li kien hemm kontroversja fuq missiera. Kemm daw l-opposti, ovvjament. Għad ktibtu xi ħaġa fuq Facebook illi. U kemm tifla sabiħa, jiena qas konna fl-għandu tifla ta' sik sabiħa biex inkun għandha. Tat-tieni mara tiegħu din, hija tifla tat-tieni mara tiegħu. Għat tellajtu xaġa fuq Facebook illi n-nis interpretaw ħażin. Iva, reċentament issa, tellajt xi ħaġa li ma qbilx magħha, jiena ovvjament m'għandi kontra ħadd, ġifieri tellajt post partikolari fejn ma qbilx ma xi ħaġa in ġenerali. Tajjeb kien is-suġġett? Iva, jekk nista' fuq il-kaċċa, tkellem fuq kaċċa,
Esprimejt opinjoni. Nemmen li għaw Malta rarissimi kollna tibta safar u unqata l-asfur partikolari u vera rrabjajt u dak li ntaf kif isniqbat u ktib. Allora kien hemm ġejt interpretat b'mod ħażin. U l-ammonti ta' messaġġi ġifieri mingħand kaċċaturi li rċivejt kienu vera negattivi u vera kont. Għas irrit nemmen li ċertu messaġġi jishom jaslu jibgħatu dat tip ta' kliem, taf kif? Se panna nħallu l-kulħadd jiena jesprimi l-opinjoni tiegħu. It's just an opinion. Ġifieri match fim biex nagħmel ħsara. Persun oħrek naraw ritratt li miss persun oħra illi użat il-popolarità tagħha proprju biex tagħmel il-ġid Céline Dion. Użat kunċert tagħha biex tfakkar il-vittmi tal-isparatura f'Las Vegas. Li kienet ġrad biss jumejn qabel dan il-kunċert. Fil-fatt qalet li kienet bejħaltejn jekk tagħmlux jew le, imma ddeċidiet li tagħmlu biex turi solidarjetà mal-familji tal-vittmi. Fil-fatt qalet li qatt ma bdiet kunċert hekk bil-wieqfa u ddim purtira magħluqa titkellem. Imma qalet li qed tagħmel hekk għax din hi okkażjoni speċjali fejn trid turi lill-familji tal-vittmi li qed tagħtihom is-support u l-għajnuna tagħha. Fil-fatt ħeġġet lill-pubbliku wkoll biex jinaqdu magħha u qalet il-lieħ kollu tal-kunċert sejmu għall-familji tal-vittmi. Naħseb huwa ġest nobli ħafna użat il-popolarità. Aktar kantanti bravissimi wkoll. Kibret u għadha tagħmel il-kunċert wkoll. Eżatt ukoll, eżatt għax min żmien diffiċli mela. Il-Prinċep Harry u Meghan Markle ħanaddu għal-filmat qasir ħanaraw daqsxejn dawn it-tnejn aktar eżatt. Aktar kmini din is-sena kien hemm spekulazzjonijiet li hemm relazzjoni bejnietom dawn m'għadhomx biss spekulazzjonijiet. Għaliex sorsi tal-midja qalu li dawn saħan sitra tarsu. Imma qed jistennew li Meghan tispiċċa s-sensiela televiżiva li tieħu sehem fiha. U x'aktar xilli mhijiex ħad kompliti hu sehem fiha iktar biex jagħmlu din l-aħbar uffiċjali. Il-koppja deru flimkien f'okkażjoni soċjali qed naraw għaddejja bħalissa waqt il-video, iżommu jdej xulxin u kien hemm anki xi bewsa ħafifa fuq ix-xuftejn. Akkumpanjati mill-mama ta' Meghan ukoll illi diġà ltaqgħet mal-Prinċep Harry u kienet propju idea tiegħu li l-mama tagħha tkun hemm. Għax qal li din ħadd iħu pjaċir b'din okkażjoni soċjali. Fil-fatt Fiona ta' bejn ngħidu li Meghan deret ukoll fil-karozza, karozza partikolari li użaw il-familja Rjali, kienet użata qabel Kate. Ekku. Ftit wara li kienet ħabbret l-Erosija flimkien ma' Prinċep Leo. U diġà iltaqgħet ma' Kate ukoll, diġà kellha laqgħa uffiċjali. Naħseb li fix-xogħol ġej. Informali, ma kienx daqshekk uffiċjali, imma kulħadd kien jaf biha. Eżatt. U daqsxejn aħbar kurjuża, naħseb rajtuhom fil-filmat telqin 8 feet. Il-Prinċep Harry jista' jżomm 8 tfajla tiegħu fil-pubbliku, imma ħuh William li huwa miżewweġ id-duka ta' Cambridge ma jistax iżomm 8 il-mara fil-pubbliku. Ekku, ma jistax iżomm 8 Kate, daw Kate Middleton sewwa. Ilhom 5 snin miż-żewġin u f'dawn il-5 snin darbtejn żammi l-għajda fil-pubbliku. Fosthom waħda minnhom huma ħerġin minn Westminster Abbey illi l-protokoll kien jitlob hekk u t-tieni darba kienet waqt li kienu tilajn fuq helikopter biex imorru il-honeymoon. Apart it-tieġ. Eżatt. Niddubita fit-tieġ ukoll għaliex tant għandhom il-protokoll il-mod kif iġġib ruħek, x'tilbes, x'tiekol, kif tiċċaqlaq, kif toqgħod bil-qiegħda, kif toqgħod bil-rifqa, kif timxi. Ġifieri dawk kollha li meta kienu żgħar ma nafx Grazzjella inti kontx tagħmel hekk kienu jgħidu nixtieq insir prinċipessa. Nażel meta jisimgħu dal-affarijiet tgħid le aħjar persuna normali. Għandhom ħafna affarijiet, għandhom ħafna affarijiet hekk, peress li hum ħajkunu ir-rew ir-reġina tal-futur, ovvjament. U barra minn hekk. Taqsbu dwar abdalla fejt li huma daqstant limitati minn kif jiġi x-xogazzina per eżempju. Ħafna. Isem, biex ma l-istil tiegħi tax bażikament li jkolli ftit nagħmel jiġifieri. Mhux dik il-ħaġa kollox bleżat u hekk. Kollox bleżat. Jindaw il-ħajja tagħhom hekk. Tiġi parti mill-ħajja tiegħek. Anke t-tul tad-dubblezza fejn tilbes per eżempju, tip ta' ħwejjeġ. Sakemm ma tkunx tip ta' maskla li tkun kapaċi tilbisha mbagħad kif tidħol il-maġina jiena tieħu. Nif tgħid għall-irwieħ. Għall-irwieħ. Issa ħajja, eżatt, eżatt. Eżatt. Jiena bħalma tgħid Franklin. Kemm pressjoni imma
għax inti tkun qiegħda f'line mhux f'line tal-medja biss għax inti tkun qiegħda tirrappreżenta pajjiż. Ħafna drabi daw ikunu mrobbija minn meta jkunu żgħar peress ikunu ġej miċċertu familji, jkunu ġar kważi kważi waslhom biex jirsu. Però meta tikkunsidra Kate Middleton pereżempju ma kinitx ġejja minn familja irjali. Meghan Markle l-istess mhijiex ġejja ġifieri għalihom, nimmaġina li hija pjuttost diffiċli li f'daqqa waħda. Titiżomma dak il-protokoll kollox bl-eżatt, anke x'jiklu. Ma nafx, ma naħsibx ta', ma naħsibx. Għall-ammont tal-bisili kollha ġifieri Kate jiena nammera, jiena jogħġbuni. Ġifieri ġili kollha vinna wende ngħid le llum mhux daqshekk, ġili tkun naqra eżaġerata nara jiena, imma normalment malli nara ngħid l-ammi. U li nammira ħafna fija jiena, speċjalment meta l-Ingilterra u l-qija tad-dinja kienu għaddejjin minn riċessjoni illi kienet tilbes l-istess libsa iktar minn darba. Biex tagħti messaġġ. Mhux ħanikkomparu ma' Lady Diana ġifieri, Lady Diana, dejjem Lady Diana kienet għadha tibqa'. Eżatt. U ħafna ħafna nies baqgħu jsemmuha, baqgħet fiqlub tan-nies ġifieri jiena qas niftakarha, kont għad 97 jidhirli, mietet Diana. Ġifieri. Qed jsekk ukoll dwar Kate aktar xi sejħa. Aktar xija hija Iva, Iva qed ilha bit-tielet tarbija tagħha. Ġifiri, il-prinċep Harry jekkellu 5 qablu biex ikun dak li jmiss biex jilħaqre, issa se jkollu 6. Mela t-tfal ta' it-tfal ukoll, it-tfal ukoll. U għalhekk għandu inqas sikkatura meta jkun fil-pubbliku. Għalhom mhux problema, jkollhom kemm ikollhom twara għandhom għajnuna minn kull imkien. M'hemmx problemi. Grazzjella, ma ġibnik xaw biex titkellem biex it-tsektek fuq il-familja reali biss, ħanaddu malajr biex nitkellmu daqsxejn kif qed lek l-ewwel fuq stili tartok li ġej imoda qed naraw l-ewwel ritrat hemmhekk. Mistoqsija, Grazzjella, li ma stili tartok ta' make-up se naraw moda f'dan l-istaġun? Bażikament ġejjin stili differenti. Jiġifieri naraw żmien 60, żmien 80 imħaltin flimkien. Fir-ritratt li għadek kif wara jtissa bażikament qed naraw żmien l-80s, jiġifieri fejn hemm dak il-kuntrast ta' kuluri, fejn kienu jintużaw kulur skur u kulur fuq ġewwa skur ukoll, mbagħad fin-nofs joħorġu dak il-kulur. Tipoj, eżatti, highlighter color biex joħroġ iktar lajnejn. Mbagħad hemm iż-żmien 60 ukoll fejn hemmhekk konna naraw il-twiggy fejn il-focus ta' kien fuq lajnejn. Dawk il-lashes twal, infatti kienet anke tpinġi il-lashes ta' taħt. Il-marelli. Biex jidru dawk lajnejn kbar. Fil-fatt ħanaraw xi ħaġa simili. F'distensi ħin, għalif jew nagħti kollha dan it-tip ta' makeup. U għalhekk, għax innotajt qed ikun naqra iktar ikolli iktar artistiku mis-sur. Tara kemm jinnotajt? Iva, iva, fatt għaddili kumment ukoll. Ifhem hija xi ħaġa sabiħa, jiġifieri huwa fattu fis-sens fil-mara iktar kemm ikollha lajlex istwal. L-importanti li jkunu naturali u jixirqu dak li jkun, għax ġieli tara b'mod estrem. Ġifieri xi ntħares lej persuna tgħid il-laħwa żgur mhux tagħha wisq twal. Jiġifieri dejjem naddatta u skont il-persuna jiġifieri anke l-istili ta' makeup li joħorġu. Mhux bil-forsi kun jixirqu kulħadd. Ħanaraw l-ewwel ritratt fejn għandna hawnhekk ħanaraw kuluri illi jgħidu, kuluri jgħidu u jispikkaw. U irtok għandhom mbagħad ritratt ieħor irtok tal- tal-metall, metal, fil-fatt metal kien imsejjaħ fuq il-runway, sawek qed naraw il-xar, xar tal-għajnejn twil, lajlex istwal. Dak hija moda ħafna fi żmien 60-ijiet fejn kienu jżidu jpinġu. Xi ħaġa li għadek kemm semmejt, eżatt eżatt. U jekk naraw ir-ritratt li jmiss hemmhekk xi ħaġa li għadek kemm semmejt ukoll għandna dak l-eyeliner stramp ta' snin 60-ijiet u reġa'. Dak il-look heavy, jiġifieri fejn naraw lajnejn anke l-lips hawnhekk huma veri veri naturali, jiġifieri bħala xuftejn huma vera naturali u l-attention hija dejjem fuq lajnejn, jiġifieri anke l-kuluri li jużaw vera skuri. Hawnhekk kienu żmien ir-rock 80s. Eżatt. Grazzjella, kull dera li naraw fl-isfilati hija tajba biex nużawha fil-ħajja ta' kuljum. Le, għalhekk qed ngħidu tittadatta jiġifieri bażikament meta naraw aħna toħroġ xi trend ġdida ikunu għal catwalks, magazines, tittara ħafna jiġifieri l-età tal-persuna x'ixraq ilha jekk hux għajnejha żgħar, pereżempju inti iktar kemm ħadd tagħmel makeup skur fuq l-għajnejn, ħadd tkompli ċekken. Jiġifieri
iktar inti tadatta skont il-persuna u skont l-okkazjoni li għanda. Iġifi jekk għandek tiċ mod, jekk għandek okkazjoni fil-odju, fil-għaxija mod, iġifi dejjem tittadatta, iġifi għalkemm aħna nkunu tinsegu x'inhu jiġri. Però mbagħad dejjem tieħu ftit minn hemm u ftit minn hawn biex dejjem taqgħad. Naturalment l-irtok irid jaqbel ma' lilbiss. Eżatti, bażikament mhux ma' lilbiss biss, jiġifieri inħu bħala look kompluta, jiġifieri x-xar, lilbiss. Fil-fatt qed naraw ritratt ieħor ir-roża. Ġej mod ħafna roża fuq l-għajnejn, fuq ix-xuftejn, fuq il-ħaddejn. Saħan sitra fl-aħħar biċċa fl-aħħar ritratt qed naraw il-maskara roża wkoll. Iwa reġin ħirġu moda ħafna dawk l-eyeliners il-maskaras bil-kulur. Jiġifieri konna nsibu fi żmien tmeninijiet li dawk il-metallic eyeliners. Eżatt, ħanerġgħu naraw mid-dera u fir-ritratt li jmiss qed naraw ix-xuftejn skuri. Fil-fatt ġew imsejħa berry lips. Fil-fatt għanna tonalitajiet u kuluri differenti, però dejjem fuq l-iskur. Wieħed minnhom sanstra kważi kannella skur kważi kważi jagħti. Eżatt, l-għajnejn hawnhekk huma ċari kompletament u mbagħad l-enfażija fuq ix-xuftejn. Mara tista' tesperimenta f'ħafna affarijiet, jiġifieri. Jiena qed nara dal-istampi onestament qed nieħu gost narhom mhux qed ngħid ara mara kemm verament għandha fiex tesperimenta, kemm fi stil, kemm f'makeup, kemm xar. Hemm ħafna tricks ġifieri biex mara tidher daqshekk perfetta wkoll. Pereżempju d-daqna ħad tibqa' moda, l-mustaċċi naf li għamlet xi erba' snin daqna vera prominenti. Wara li kienet konċita. Kull stil jagħmel iż-żmien tiegħu. Jagħmel kif istess perjodu. Eżatt, eżatt. Il-żmien jagħmel dak il-perjodu tiegħu u jinbidel. Ħalli jerġa' jiġi, pereżempju ġieli għaddu 20 sena u tgħid il-laħwa dak l-istil kien moda 20 sena. Fejn taħseb li sejra d-direzzjoni tal-irġiel? Jew għadha għadha. L-irġiel fil-verità l-moda bħalissa xar twil. Xar twil. Ħafna u xar nokli. Fent, id-daqna t-inqata. Muħaj kwa t-kafilu. Le, jina unti. Għanna ħafna n-komun, għanna da. Laħar, mistoqsija għad nitkellmu fuq l-irġiel, l-irtok fuq l-irġiel. Il-makeup fuq l-irġiel. Jintuża ma jintużax, jitolbu l-ek jekk konsenzat. Iwa, bażikament qed isir popolari ħaf fis-sens, mhux qed ngħidu li nagħmlu lhom xuftejhom għajxa li ġidux qatta. Ovvjament. Però fejn jidħol jiġifieri il-foundation, il-powder. U jintuża anka biex fir-ritratti, television cameras, il-witch ma jiġix jidher bajdani, ċans, jiġifieri ittieħ dik inna ħajja, dik inna żgħira kulu. Ġieli sfortunatament ikollu jintuża anka biex jagħti difetti, jiġifieri. U għalfejle. Ma nara l-ebda oġġezzjoni jiena, għax hekk persuna jiena taf x'nemmen, jiena nemmen jekk jiena għandi xi ħaġa u nista' nirrenġa. Ekku. Għalfejn ma nagħmilix. Għalfejn ma nagħmilix. Ħossni aħjar. Fuq dik in-nota ħanħallukom id-dar tiddiskutu intant hawnhekk ħdejna taraw dawn it-tazzi, il-goblets, il-kalċi tal-sew ma' Halloween u qegħdin hawnhekk u forsi nagħmilkom hekk cheer sara. Fiex nagħmlu cheer jiena u inti f'jawna tilħaqa. Xi tibda xejn bod is-sena il-mejda. Qabla ma waqgħu fuq xulxin. Immaġinaw x'fiha din. Għalix wara din pawza qasja tar-riklami se nitkellmu dwar Halloween. Dik il-pawza ta' riklami u kif wetkom dejo se nitkellmu fuq Halloween. Se nibdew mill-ewwel billi naraw filmat minn ġo Universal Studios minn ġewwa Hollywood. Ġololijiet ta' madwar Universal Studios ġewwa Hollywood jinstema' jidwi għajjat u twerżieq hekk kif bħal dan iż-żmien jerġa' jiftaħ għal pubbliku l-park tad-divertiment ta' Halloween. Din is-sena hemm 10 passaġġi ġodda, mood lama, mimlijin figuri makabri u personaġġi tal-biża li jaħżduk hekk kif jaqbżu fuqek għall-arrida f'dik id-dalma. Dan kollu huwa l-idea ta' John Murdy, id-direttur kreattiv ta' Universal Studios, li ħoloq dan il-palk ambjentat fuq diversi films tal-biża li ħarġu matul is-snin. Għal min jinteressa dan l-ambjent makabru, naf li qiegħda xejn il-bot, imma il-park se jibqa' miftuħ
propju sal-erba ta' Novembru dan jiftaħ ftit qabel Halloween. Ummura biex noqgħod nħolqha sal-erba. Dejjo nistgħu immorru naqbżu qabża. Nagħmlu celebrity night minn hemm. Mhux nistgħu immorru jiena inti dejjo jkollna jkun vakanza. Jiena nażel nerġa' mur Singapore celebrity night bikollu skyscrapers hekk imma. Mort is-sara tal-Singapore. Ta' l-għaġib kemm musab infatti rajt lek ir-ritratti veloċ. U bdejt tiktib li hemmhekk kontent. Mort sena kemm musab. Tibżgħu intom kmorru daw it-tip ta' tim. Mur naraw film, lew nidħolek, tajb li tfajla mur naraw film, tal-biza, najdil u jgħat ħanna jien, niprofon, ek, nħoċ mil-qoċra tijaj, xin nkun hemm ġew. Dejjem nitħaqta nispiċċa ġifieri, lew nħolqata, l-iktar nagħti qata lila, u bagħad nispiċċa nitħaq. U ġi nispiċċa jsiktuna n-nies sant kemm nitħaq imma nqata' nkunu ħadd. Leħin tal-kwaċ tal-film jekk nagħmlu wara. Le, ta' mhux tajbin għalija possibbli. Le, tieħu ħafna qtajjed ukoll. Iwi, iwi. U Franklin. Jiena fan li jenaf nibża mammur. Xorta mur. Anka jiena. Xorta mur. Nibża mammur. U Halloween. Il-ħobbu. Joġobni għaj minu ma jiena. Fatti s-sallora vera tħallna fiħ. U morina minna l-makeup. Il-marelli. Tiktaf kif konna. Vera Franklin. Tiktar għu xie ritratti forsi. Għanna għax għanna ritratti l-esti għawnek. Għanna xie ritratti. Għanna xie ritratti. Għanna xie ritratti. Għanna xie Maltin kif iċċelebraw il-Halloween. Din hija Claudia Faniello, li bsa ta' Morticia Adams. Kemm ifa' ekku, ekku, ta' fuq wara. U xaħt meħbib taħħa li bsa ta' Wednesday. Minn huma daw, minn huma daw. Minn huma daw, tafu minn huma daw. Għajdilna Franklin. Ilha t-tulmusmar fuq rasu, just in time, ħanejdek. Kanna preparati, għajdilna x-ġara hawnhekk. Dakemm hemmhekk pjanajna li mmorru parti partikolari ta' Halloween naturalment u vera kien pjanat sabiħ għastemmen. U vera kien hemm ġimnastika partikolari bqajt niftakarha sal-lum bdiet timxi u tagħmel akrobazija u timxi. U ġifi bdiet timxi bon, allura ma nafx kif imma vera kienet tal-biża tara ġejja lik mill-bogħod u jiena kif rajta ġejja ta' kemm ġrejna. Min ta' mija kienet? Best friend tiegħi Dan Elza. Dan Elza hija. Id-del tiegħi jew. Urejni, urejni. Għax naf ikollok ħafna xatti ma' Lindsay u ma' Deborah Sin. Vi. Kont inċerti jekk kienx Dan Elza jew. Iktar iktar għandna aktar ritratti. Di Ira Losco. Ira Losco wkoll kienet marret waħed minn daw il-parties tal-Halloween hawnhekk nara wada xej differenti mis-soltu għandna iktar ritratti. Eda proprju hemmhekk hemm Lindsay jekk qed naraw. Dik naħseb li hija Lindsay. Lindsay faċ ekku tawar. Eżatt. Ekku iktar ritratti. Mela, nistgħu nagħtu daqsxejn anke għandna daqsxejn informazzjoni wkoll interessanti fuq Halloween. Trick or treat. Toġobni, ja? Toġobkom. Jiena ħanum vera nħobb, vera joġobni. Ikol, ġili ġew ħabtu l-kom mal-bibdew, ġili ġew ħabtu l-ek nilek mal-bib. Le, ta' għadhom. Ossija, non vera nħobb. Ġili ġew, ma' mwarra pjena. Pero mort, trikor trit jiena. Mort inti? Ija, u naħseb pjanat il-nerġu mwarru. Mena għen sellem jħobiba tijaj. Alexandra, il-madam ta' ħalaxa. Il-sendila jena u kolli l-Alexandra. Il-madam ta' ħalaxa. Tistidinna ek, l-erba teħbib, tajdinna il-bsu li ma tinnarfux, għamurun għamlu trick or treat. Interessant. Birzebbuġa, mela fit-toroq ta' birzebbuġa. Mela n-nis, ta' birzebbuġa, fitxu l-dejo grek jgħamil trick or treat. Għanna jidilkom naqra minn fejn ġiet, trick or treat jgħila ġeja minn 2000 sena ilu. Fil-waqt li naraw ftit ritratti naqra differenti mill-li konna qed naraw x'huma daqsxejn antiki, ħafna jaħsbu li l-drawwa ta' Halloween oriġina ġewwa l-Amerika, iżda ċ-ċelebrazzjoni ta' Halloween għandha l-eruq tagħha ġewwa l-Gran Brittanja u l-Irlanda. Propju madwar 2000 sena ilu fil-kultura Keltika, fl-ewwel ta' Novembru kien isir festival pagan tal-ħsad imsejjaħ Samhain. Kienu jemnu li lejli din il-festa l-mejtin jerġgħu lura bħala irwieħ. Huma kienu jħallu ikelhom bit barra l-bib biex l-irwieħ ma jitħlux u meta joħorġu mid-dar kienu jilbsu l-maskli biex jitħaltu mal-irwieħ u ma jinarfux. Fis-seklu 8 il-Knisja bidlet Samhain fil-festa tal-qaddisin kollu, kolla, u għamlet propju dil-festa, għamleta festa nisranija. Fil-Medjuevu, fit-2 ta' Novembru, li huwa magħruf bħala jum il-mejtin, il-fuqra kienu joħorġu jittalbu għal-kejk partikolari, imsejjaħ soul cake. U bħala ringrazzjament kienu jitolbu għal-mejtin ta' minn kien jagħmel karità magħhom u minn hemm ġiet il-kelma souling. Fil-Medjuevu wkoll, iż-żgħażagħ kienu jilbsu kostum u jaċċettaw offerti ta' ikel imbitu flus tal-li kantaw
jaqraw xi poeżiji u jgħidu xi ċajta il dak li jiġi msejjaħ Gajzing. Għalhekk iżviluppa. Meta minn hemm ġejja, meta mbagħad fis-seklu 19 kien hemm il-problema ta' faqar ta' riċessjoni ġewwa l-Irlanda u l-Skozja u ħafna Irlandiżi u Skoċċiżi emigraw lejn l-Amerika. Ġarrew ovvjament daw it-tradizzjonijiet magħhom. U minn hemm bdiet dik lilhom ngħidula trick or treat. Fil-verità kienet aktar trick milli treat għax kienu jsiru ħafna ċajtiet, speċjalment kienu jitfgħu ħafna affarijiet lejn id-djar tan-nies bħala ċajta. Il-trick or treat bħala festa qisha tal-familja kif nafu llum. Fl-Amerika bdiet fis-snin 50-ijiet qisha meta eżatt jiġri riċenti mhux ħażin. Dan aħħar nafu li qabdet anke f'pajjiżna qabdet sew ukoll. Ir-raġuni hija li nxterdu l-Irlandiż dak iż-żmien nxterdu fl-Amerika u mbagħad mill-Amerika. Xerdu eżatt, xerdu drawwa magħhom, ġarew id-drawwa magħhom. Ovvjament il-midja tgħin ukoll mhux hekk x'tara laqtara titħajjar xi ħaġa interessanti ħafna. Halloween fl-Amerika jiġġenera $6 billion. F'kostumi jikel ħelu hija l-aktar festa kummerċjali wara l-miliet. Ma kontx nafa din jiena, sibta fir-riċerka. Sibta Thanksgiving jiena fil-verità. Hija l-aktar festa kummerċjali wara l-miliet. Sibta li mhux il-Halloween. Mela. Tajjeb, għandkom xi pjanata għal Halloween din is-sena? Jiena qed nara għall-imparti nista' nattendi. Naturalment, nara xluħħa nifvinta, xina għatmana kwiti għahna. Ovvjament, Halloween, issa dal-axħar ta' qabad vera joġobni. Dal-axħar jisu dal-axħar qabad sew, jisu dal-axħar qabad sew, li tara nis joħorġu, jamlu trick or treat, tfal jibsu l-kostumi. U nixtieq li bħala festa titwalna aktar, għax Malta, mhux hawn Malta, biss naħseb anke fl-Ewropa kull imkien. Jumejn kollox iddu. Il-verità hija l-festa għalhekk l-erwieħ, għalhekk il-kostumi tal-erwieħ u hekk, għax hija l-festa tal-qaddisin kollha, tal-mejtin kollha, tal-qaddisin u l-mejtin kollha. Vera, vera. Ekku, fil-fatt dan il-programm aħna niddiskutu xi jkun għaddej madwar id-dinja, madwar anke f'pajjiżna, però wkoll sirna naqdu kwotazzjoni minn xi artist lokali u niddiskutuhu. Fil-fatt issa ħankomplu d-diskussjoni tagħna billi ħanaqraw x'qalet Tizzjana Callejja f'din il-kwotazzjoni minn Isma Ftit u minn hawnhekk nirringrazzjaw lill-ismaftit.com li reġgħu qegħdin magħna għal sena oħra. U ħanniddiskutuha flimkien. Il-ħajja bħal dram, xena wara l-oħra bid-differenza li trid tkun int. Li taffaċċja r-realtajiet. Tħossu li l-ħajja tagħkom bħal dram minn li hija sorpriżi? Enormi. Inkredibbli. Il-ħajja tant kemm tgħaddik minn affarijiet. Kemm ħżiena u kemm tajbin. U ġieli tintaqa' ma' dik il-persuna li tgħidlek u jiena ħlif minn affarijiet tiena ma ngħaddix. Imma importanti mhux kemm tgħaddi minn affarijiet. Għal fl-aħħar mill-aħħar inti ħatgħaddi minn ħafna affarijiet imma ħadd titgħallem minnhom u kemm inti kapaċi u lest illi telep kull sfida li jkollok. Jiena l-ħajja hekk qed nara. Il-ħajja challenge dejjem intik affarijiet ġodda u inti bażikament trid tkun kapaċi biżjed illi telibhom u jekk ikollok xi ħaġa sabiħ naturalment tifraħ biha, jekk tkun xi ħaġa ħażina tipprova telba u tipprova teqleba l-pożittiv. Dawn l-isfidi dejquk meta tiġi ffaċċjat bihom Melkin. Fil-ħajja. Ħa ngħidlek, meta nkunu qed nitkellmu jew niddeskrivu ċertu affarijiet kif għandek toħodhom u tiħandilhom hija vera faċli. Għax il-klim huwa vera faċli. Imma bniedem li jkun għaddej mis-sitwazzjoni u jew mill-moment diffiċli, dak il-ħin hija vera diffiċli. Però l-importanti naħseb li jkollu l-kuraġġ mill-familjari jew mill-ħbieb ġenwini tiegħu. Naħseb għax waħdek fil-verità hija ħadd tkun diffiċli u ma tista' tasal imkien. Sakemm mhux vera kif taqbad tgħid. Importanti ġifieri at the end of the day tingħaqad ma' dawk li jħobbuk ħalli bekk wasluk toħroġ minn dak il-moment. Grazie, għadġejt situazzjoni jekk affaċċjata tgħid di ma kontx ippreparata għaliha jien fil-ħajja tiegħi. Bażikament iva, jinqalgħu mal-ħajja jiġifieri sitwazzjonijiet li laqas biss tkun qed tistennihom. Ġiri imma dak il-ħin kif qed jgħid Melkim u Franklin, jiġu mumenti taqta' qalbek tgħid lej di x'ħan nagħmel, kif ħanħendilja. Imma mbagħad bażikament x'intgħaddi tgħid xikultant mhux imnallaġrat hekk kun xi ħaġa ħażina, imma ġġelek biex tikber, taħsibhom mod ieħor u tissoda iktar. U tħossok iktar b'saħħtek li ffaċċjaj dak iċ-ċejn. U tgħid għaddit ukoll. U li titkellem, titkellem minn tafda. Għax hu taf kif jekk tkellem. Tibru minnhom dawn l-esperjenzi. Jiena ngħid, jiena nġieli nħares, tu nibda ngħid,
illa mi ġifirina, per eżempju, f'dak ix-xara għaddejt minn hekk hekk u hekk. Dak kollha. Illum, per eżempju, xarej wara u tnejt, illa mi, ma kif jista' jkun jien għaddejt minn daw kollha u jnexxieli u min jaf kemm għad iridu ngħaddu minn aktar affarijiet li qatt ma nkun qed nistennewhom. X'taħseb fihom inti? Jina waqt li qed jitkellmu qed naħseb u qed ngħid kemm nammira nies fil-medja, nies li ikollhom ċertu, ikollhom line ta' nies fuqhom. Attenzjoni. Eżatt. Illi palma ntom għandkom intom ukoll għax intom ukoll din fil-medja wkoll. Illi jitkellmu illi ma. Kulkemm tista' tagħtas. Illi jitkellmu mhux joqdu jitlu fid-dettall, imma bħal pereżempju Franklin għalinna kelli sena diffiċli. Ir-raġun hija li ħafna nies, speċjalment illum bit-medja soċjali tidħol fuq Facebook, tidħol fuq Instagram, tara ritratti dak li jkun dejjem jitħaq dejjem bibes pulit dejjem. Imma meta tkun taf li dak li jkun iva għandu l-mumenti diffiċli tiegħu wkoll, kulħadd jgħaddi minn mumenti diffiċli. Naħseb li tkunu qed tagħmlu l-kuraġġ. Il-ħattijħor ukoll. Il-lum naħseb. Il-dawk li ħarsu lejkom bħala modelli ukoll. Però naħseb mhux aħna biss li nkunu f'lajn tal-medja, jinġieli wkoll inkun qed inqalleb hekk naqra Facebook kollha naqra żgħira aħin. U ssib nies saqas biss tkun taf minn huma qas tkun ikunu well known jew jidhru, però jgħaddu messaġġi x ikunu għaddu minn affarijiet. Naħseb illum il-ġurnata id-dinja tant kemm qed tiċkien bin-networks li fil-verità m'hemmx għalfejn tkun artist, m'hemmx għalfejn tkun għax illum kull bniedem, kull individwu qed iwassal il-messaġġ. Issa kux tajjeb jew ħażin b'xi mod qed jasal. Jista' jkun bħalissa qed isegwuna nies. Għax dal-programm isegwu ħafna nin-nota jiena, ħafna nies tal-familja li jħobbu joqgħdu ġewwa bejniethom, jiċċelebraw momenti ejjanna naqgħu ħin flimkien ejja noqogħdu flimkien. Jista' jkun li forsi ma tul dan il-perjodu, forsi anke matul din il-ġimgħa ħadu xi aħbar kera. Bħalissa dejjin ukoll qegħdin nagħlqu x-xarta Pink October u forsi nagħlqu wkoll fuq din in-nota. Li forsi hemm dik il-mara li ħadet dik l-aħbar ma kienet qed tistenna tal-kanċer tas-sider. X'messaġġ ta' kuraġġ tagħmluhom il dan nies dwar dal-perjodu biex jaffaċċjawh bl-aktar mod seren. Bla dubju naħseb kull familja fil-verità qed taddi minn din is-sitwazzjoni, jiġifieri żgur ħadd mhu ħajjiskanta u ħadd mhu tal-ewwel qed jgħaddi minn dawn is-sitwazzjonijiet. Però fil-verità nerġa' naqbad ma' suġġett li kont qed ngħid jien huwa l-kuraġġ ta' madwarek. Li ħajjejnek kun inti u ħajjejnek ħa tasal fil. Inti qed tgħidulhom inaqat ma tagħmel. Tinaqat, bil-fors tinaqat, tkun familja waħda, fehmt? Tkun familja waħda, għax ġew fil-verità kulħadd ikun qed ibati, min ikun qed ibati għax qed iħossa lik u inti tkun qed tbati għax tkun għaddej mis-sitwazzjoni. Jew kulħadd ħajkun għaddej mis-sitwazzjoni. Messaġġ tiegħek lit-telespettaturi. Bażikament li jagħmlu kuraġġ, kif qed ngħidu ħadd jgħaddi minn mumenti diffiċli, jiġifieri forsi xi nieħdu l-aħbar joħduha bi kbira kif ħanaffaċċja l-ħajja, forsi tal-familja kieħba tfal u hekk. L-importanti tagħmel kuraġġ, jiġifieri anke għal ta' madwarek, jekk jaraw lilek bil-kuraġġ, iktar ħa toħloq dik l-enerġija pożittiva madwarek, kif qed ngħidu mhux faċli. Jiġifieri imma anke tinaqgħod ma' gruppi, forsi attivitajiet li tħobb tagħmel, ħalli inti tħossok li minn tix waħdek, hemm nies bħalek u flimkien meta problema tinqasam u jkun hemm tiemek iktar ħa tħossok. Messaġġ ta' Franklin. Jiena ngħid il-kuraġġ nofs il-fejqan. Dik dejjem u titħol f'kollox. Importanti jiena nagħmilhom dawn in-nies ikunu mordaw minn kemm ikunu jafu il-kuraġġ li jkollhom, id-determinazzjoni hija inkredibbli. Jiena anke nsemmi qbad nil-bart għax ngħid imma jiena. Meta nħares lej dawn in-nies ngħid jiena inħares li għax dawn u ma' inspirazzjoni tijaj. Jiena dawn n-nis jinspirawni. Nsemmu personalità popolari sew Bjorn. Eżattament. Għedinna u fuq dan il-nota, naħseb ta' minn il-regrazzja u il-grazzjella li kienet maħna u ġvera. Nittama li kon opportunità. U zgur li kon opportunità, nerġaw nistednu u konna ċans nitkellmu naqra aktar ukoll miegħek. Grazzjella fit-tul, x'taħseb? Grazzi ħafna tal-Parir, Siwja u Iva, nerġaw nitkellmu miegħek. Grazzi ħafna li qegħdin isseguna minn hawn u ftit ieħor ħa mmorru għall-pawża qasija tar-riklami kif niġu lura ħaniskopru il-Maltin ta' Facebook. Min xi xjibża. Ibdew iprofa waqta hekk bejniethom għax imbagħad ħaniskopru l-iktar ħames biżgħat li jdejqu lill-Maltin. Tlaqna.
Allora, fil program tagħna dan huwa Celebrity Night nittama' li qegħdin magħna sew, qegħdin tieħdu gost b'dan il-programm. Kien program ta' xejn differenti llum ukoll mill-programmi l-oħra kollha, grazzi wkoll għad-diskussjoni li dejjem ikollna preparata. Qegħdin ftit ġimgħat, ftit ġranet anzi, il-bot minn Halloween u allura issa wasal il-mument li niskopru il-Maltin ta' Facebook x'jaħsbu dwar il-biżat tal-Maltin. Fjon għandha l-kaxxa preparata? Il-kaxxa tal-biżat, ġifieri jekk niftaħha għall-werza. Tgħidlix li għamel xi ċajta. Ara ma jkunx fiha xi ħaġa li. Ara ma jkunx fiha xi. L-istruzzjonijiet kienu biex nagħti l-kaxxa lilek jien se nagħti ilek. Issa f'idejk dejjoħ jekk hemm xi ċajta. Għax il-kurzità tal-ibni. Le, għamlu l-iċċajt. Għax dal-axħar rajt klip fuq Facebook. U kien hemm tfajla qed tieħu r-rigal u kif fetħitu beda ħireġ wirdien. Mamma mia! Imma sam. Kemm niġri. Kemm niġri għasta raw iktar. Ftit tal-ġimgħat ilu, proprju fis-sajf insomma, kontet intella daw il-mistoqsijiet fuq Facebook il-mistoqsija kurjuża kuljum. U waħda minnhom kienet min xiex taħseb l-aktar li jibżaw il-Maltin. Illum se niskopru it-tweġibiet. Grazzi għal mistiedna tagħna flimkien mafjawna se jkun qed jippruvaw jaqtaw. Ħadd ikun qed jippruvaw taqtaw l-iktar ħames affarijiet li jibżaw minnhom il-Maltin. Min jirnex ilu jaqta' l-iktar naturalment ikun l-iktar wieħed illi skopra l-affarijiet. Apparti minn hekk għandna wkoll xi mistoqsijiet kurjużi, xi tweġibiet kurjużi li ngħidulkom. Mela intom mid-dar għamlu daqsxejn hekk. Il-homework ta'kom, ħalli niskopru flimkien magħna jħat ilabu magħna din il-logħba. Mela, ejja nibdew. Min xiex taħseb l-aktar li jibżaw il-Maltin, min xiex jibda minnkom? Ibdinti Franklin. Ibda Franklin, ejja. Mill-Wirdin? Mill-Wirdin? Fil-fatt irnexxielek taqta l-iktar ħaġa li jibżaw minnha il-Maltin. 22 minnhom. Ninaqgħod fiha. 22% tal-Maltin jibżaw mill-Wirdien. Dawn huma l-Maltin ta' Facebook. Ikollna ngħidu li din il-mistoqsija wiġbuha 109 ruħ. Inti tibżgħu mill-Wirdien Melkin. Hija ta'. Ukoll, mela ġifieri jekk kuna wirdin qed noqtolha jiena. Ma jiena hija għandi esperjenza għandi esperjenzi korroħ mal-wirdin. Għax fis-sajf. Fis-sajf dejjem tiġi xi waħda fuq jiena lek nibża ħafna minnhom. Ifimni, bl-ambjent li għandna Malti dik is-sħana. U l-Maltin jibżgħu ħafna mill-wirdin. Anzi da sajf ma tantx rajt. Anke semmi naqta' nifsi. Mur timxi l-iktar taslim għal tibda tarhom. Melkim ejja. Naħseb il-ġrieden ukoll. Il-ġrieden, ħanaraw, il-ġrieden fil-fatt hija t-tielet l-aktar ħaġa li jibżgħu minnha l-Maltin ta' Facebook. 10% jgħidulna il-ġrieden hija l-iktar ħaġa li tbeżżaħhom. Tajjeb, fewna, f'idejk, iktar. Dawn it-tnejn li kont se nsemmihom. Mela, wirdin u ġrieden s'issa iktar ejja. Iktar, inti sej missek xa tejn. Għaxin għadu għom li tijaj. Għaxin għan semmi issa. Mix jibżo. Mix juhija. Mix juhija taf li dik semmewa, pero mux edha ma l-ewel ħamsa. Edha da xej l-isfer fi klasi. Xaġa l-nibsa minna jien. Mil-mewt forsi. Mil-mewt, l-laħwa, Franklin, l-lum, vera ija tajam, attent. Ija l-iktar il-ħames l-aktar biza tal-Maltin. 6% 6% Ejwa. 6% jgħidu li jibżgħu mill-mewt. Isa. Malkem. Ma forsi mis-srib jew hekk minn dawn. Mis-srib kien hemm ħafna li qalluha però ma deħlitx mal-aktar ħamsa. Ma hemmhekk jgħid. Fjawna. Jew minn xi. Isa. Fatalkom tnejn ta' biex taqta'. Solitudni forsi. Le. Minn xi brimba, għax il-kelma bl-Ingliż li tiġi f'moħħi. Minn xi brimba. Ara, fil-fatt. Ejġien, għax minn hawnhekk nirringrazzja lil Ejġien Spiteri li għadhom nagħu jieħu ħsieb jiġbolhom kollha, daw għadhom kollha l-insetti kollha. Mill-insetti kollha. Li però mhux qiegħda mal-iktar ħamsa għoljien u hemm anke l-wiżat, il-ġirati. Ara, ħan ikom biex taħsbu, biex ngħidkom ftit taħsbu fil-Mewt. Mart. Il-laħwa Franklin kif hija. Kont se ngħidha kienet f'moħħi wkoll Mart. Mamma mia, mill-Mart. Il-Mart hija r-raba l-akbar biża, l-aktar biża komuni tal-Maltin. Kont se nsemm minn qed naħseb poġġejta mal-Mewt. 7% jibżgħu mill-Mart. Mart naturalment li jkun daqsxejn aktar gravi. Joqgħodkom l-aħħar waħda. It-tieni l-aktar. Issa biex ngħidkom ftit
Aħzbu f'affarijiet li lilkom idejqukom ħafna. Gideb. U l-gideb allura rratat ma' min? Min jgħidu l-gideb? Ma' min mhux onest. Mhm, waqt nitkellmu allura dwar min? Dwar min qed nitkellmu? Min? Mill-ħbib. Pinokkio! Ħbib li jikdbu forsi? Qed nitkellmu dwar in-nies. Dwar in-nies. Mela, u fil-fatt hawnhekk ġabar omna jidhren, ħafna tnejn it-tieni fil-fatt l-iktar 20% tal-Maltin. Tal-Facebook jgħidu li huma jibżgħu l-aktar mill-giddibin, min-nies negattivi, mit-tradituri, mill-folots, min-nies li jħolqu bullying u min-nies li huma egoisti. Tidi l-aktar biża tal-Maltin hija fil-fatt min-nies. Kelma oħra min-nies negattivi, min-nies. Il-kattiverja, il-negattività. X'taħsbu fuqhom dawn l-iktar ħamsa, xi xejdhomna terġa' fjewna. Eżatt. Il-Floriana. 22% min-nies jibżgħu mill-wurdin, 20% min-nies jibżgħu min-nies stess, 10% jibżgħu mill-ġrieden, 7% jibżgħu mill-mart u 6% jibżgħu mill-mewt. Nixtieq insellem ħabib tagħna, nixtieq insellem il-Mark Stafraġ għax kombinazzjoni ftit tal-ġimgħat ilu kont qed nitkellem fuq mamma Mark u bdejna nitkellmu fuq proprju fuq il-biża. Li tixjieh, mhux tixjieh, ta' li tix dipendenti fuq ħadd ieħor. U bdejna ngħidu jiena u Mark insertaj naqbilna fija kemm hija vera biża tagħna li tix tiddependi fuq ħadd ieħor. Adrian ukoll jiġbrilna li huma dawk il-twelb ġibiet li ħarġu mill-personalitajiet popolari. U fil-fatt interessanti ħafna ngħidu għadi. Pereżempju, Julie Pomorski kienet wieġbet illi jitibża ħafna mill-wurdin u mill-injections. Alejandro Paċ Taħir, da s-sajf kellu ħittu kol dik il-kanzunetta illi ħareġ fuq tal-IVF, jidna jibża minn nies li mhumiex nies. Kif da għara? Dik maħtijin wahda għeda. Kajli Korejro għallinna mil-gideb u n-nis ta' doppja faċċa. Mariella Mizzi minna għinsel mula, tibza mil-wiza u l-gremxul. U għed mil-producers ta' dal-program, Adrian, jgħidinna li ju jibza u għara fej edin, kolla jem, mal-ewel ħamsa. Mil-wirdin, mil-ġrieden, mis-srib, u minna għum konferma ġdejjem bil-biza. Ma nafx minn fejn ġaba li kunet isuq u joħroġ xi serb taħt saqaħ. Ma nistax nifhem imma dik waħda mill-biża tiegħu u jibża ħafna mis-solitudni. U fil-fatt semmejtu hawnhekk intom ukoll. Għandkom xi biża hekk li ma semmejniex hawn? Żgur jiena nibża minn xi ħaġa. Melkem. Miex tibża Melkem. Ejdinna Melkem. Ma kontx imma sfortunatament dal-aħħar snin spiċċejt nibża minn ħamiem. Minn ħamiem. U ħamiema sewda. Kellek xi esperjenza. Ħamem fajda, okej. Iva, kelli esperienza, niftakar fej kont noqgħod qabel, kien hemm wieħed kellu garaġġ bla safar u hekk u kellu ħamiema minn dawk friendly, tkun fuq in-nies u hekk u kien sakkar insomma laq il-garaġġ u ħalliha barra u dik kull min tara dejjem fuq il-bankina. Rob li l-qata ġa li tnib żam minnhom, kienet toqgħod mur fuq l-ispallel u kienet ġejja fuqi u samt niġri u bħajt minn dakinhar imwerwer, fil-fatt mort ngħidlu l-għada. Ġifiri, ġifiri salum il-ġurnata jien biex nidħol il-belt nisfen it-tango. Ġifiri, nidħol il-barakka. Barakka, nifet ħafna postijiet, ħafna. Tallu aktar waqt il-program tagħna Celebrity Night minn ftit ieħor niġu lura biex nagħlqu flimkien mal-mistiedna tagħna u niskopru daqsxejn ukoll aktar dwarhom. Grazzi li qed tissegwu Celebrity Night illejla. Celebrity Night. Jirringrazzja lil